Jiena Michael u nħobb nagħmel il-presepi. Hemm diversi stili ta' presepi, hemm dak Bibliku, Naplitan, Malti. Tiegħi il-favorit huwa dak Malti. L-istil tal-presepju Malti joġobni għax iktar nista' nirrelatah miegħi. Jekk pereżempju nkun għaddej minn xi mkien ninnota xi ħaġa u tispirani biex noħlaqha u ngħid iva dik il-ħaġa tajba biex indaħħalha fil-presepju. Waqt mixja eżempju jispirani li nara xi ħnejja, gallerija, xi niċċa, dawn l-affarijiet li huma karatteristiċi u uniċi Maltin. Iż-żmien kemm jieħodlok presepju biex tippreparah jiddependi minn kobor, mid-dettall li ħad tidħol fih. Jiena normalment nibda minn Settembru. Hemm diversi tipi ta' materjal li tista' tuża biex tibni presepju. Il-materjal favorit tiegħi huwa l-XPS li huwa tip ta' fuq. L-ewwel ma trid tagħmel huwa li jkollok il-pasturi u skont id-daqs tagħhom tagħmel il-presepju biex kollox jiġi mibni skont id-daqs tal-pasturi. Wara li tlesti l-binja, il-proċess li jkun imiss huwa iż-żeba, id-dawl u l-veġitazzjoni. U hekk il-presepju ikun lest.